Għal-ġurnata oħra pajjiżna rreġistra numri baxxi ta' każijiet pożittivi ta' COVID-19. Dan kif l-aħħar sigħat kellna biss żewġ każijiet ġodda pożittivi. Apparti dan għall-ħdax-il jum konsekuttiv ma kien hemm ebda persuna li tilfet ħajjitha kawża ta' dan il-virus. Fl-aħħar sigħat fuq 21 persuna oħra sabiex issa it-total ta' każi attivi f'pajjiżna niżel għal 128. Mill-bidu ta' din il-pandemija f'Malta għawdex ġew reġistrati total ta' 3484 każ pożittiv fruq li dawk infejqa jammontaw għal 29,941. Sa tnejn ingħataw iktar minn 430,500 tilqima bi 147,667 persuna ħadu żewġ dożi. Fost dawn hemm ikoll iż-żgħażagħ tal-fuq minn 16-il sena li bdew jitlaqmu minn din il-ġimgħa. Intant fir-Renju Unit qed ikompli jikber it-tħassib dwar il-varjant Indjan li qed jinfirex fi żmien qasir. Fl-aħħar ġimgħa kien hemm żieda ta' 44% fiż-żoni fir-Renju Unit illi fihom infirex dan il-virus. Il-Prim Ministru Boris Johnson sar li dan il-varjant jista' jaffettwa l-aħħar stadju ta' rilaxx tal-miżuri tal-lockdown li mistenni jsir fil-21 ta' Ġunju. Żoni fil-Majjistral tal-Ingilterra ġew identifikati bħala hotspots għal-varjant Indjan, kif ukoll hemm żoni li jinnofsinhar bħal Bedford.